Konna kontrija. Il-kellim tal-Partit Nazzjonalista David Aġus mar fuq l-Istazzjon Nazzjonali biex jitkellem dwar il-liġi għall-użu responsabbli tal-kannabis. Iżda fil-programm irriżulta li Aġus lanqas x'fiha l-liġi ma kien jaf. Fil-programm staqsa numru ta' domandi li risposti għalihom diġà qegħdin fil-liġi kif urid mill-ewwel is-Segretarju Parlamentari għar-Riformi l-Ugwaljanza, Rebecca Buttigieg. Jien għandi domandi li ma staqsejthomx inti fejn ħajkunu dawn il-postijiet. Viċin skejjer, mhux viċin skejjer, ħad tkun xi ħaġa pubblika, jew ħad tkun xi ħaġa li ma tkunx pubblika. Jiġi stess tajt illi dawn irdu jkunu 250 metru il-bot minn kull skola u ċentru ippermetti li nirrispondi. 250 metru bot minn ċentri fejn frekwentaw iż-żgħażagħ u fejn hemm l-iskejjel. Jekk hux ser ikunu pubbliċi, ħanajdlek, kull persuna li hija membru f'dan l-assoċjazzjoni tkun membru f'assoċjazzjoni waħda biss. Jiġifieri ma tistax tmur f'ħanut kwalunkwe isek mort għand tal-grocer biex tixtri dawn huma postijiet magħluqin fejn il-membri biss jistgħu jiġu frekwentati. Intant fil-programm ġie markat kif ir-riforma fil-liġijiet hija maħsuba biex min jikkonsma l-kannabis għall-użu personali ma jibqax jiġi stmat ta' kriminal u jidħol f'ċirku vizzjuż. Waħda mill-prinċipji ewlenin ta' din ir-riforma kienet li dawk il-persuni li inġustament kienu jiġu persegwitati sempliċement għaliex pejpu joint u spiċċaw il-ħabs, spiċċaw bil-kondotta tagħhom imċabsa, kienu għaddejjin bit-tikketta għal omorhom u kulħadd jaf xi tfisser li jkollok kondotta mċabsa. Għal daqstant waħda mill-prinċipji importanti ta' din il-liġi kienet illi kull min kien is-sentenzjat u kellu l-kondotta tiegħu imċabsa minħabba possess sempliċi tal-kannabis seta' jkollu il-kondotta tiegħu mħassra għaliex aħna gvern illi nemmnu fit-tieni ċans. Fil-pajjiż jeżisti tribunal b'kummissarju għall-ġustizzja biex każijiet marbuta ma' droga jidhru qudiemu, anki każijiet li jirriżultaw minn din il-liġi. David Aġus lanqas dan ma kien jaf 8 snin wara li dan it-tribunal daħal fis-seħħ. U wara li jagħmel dawn l-iżbalji fatwali kollha, David Aġus qal li hu jaf l-aktar. Is-Segretarju Parlamentari Buttigieg fakret kif fil-programm David Aġus reġa' wera kif il-Partit Nazzjonalista ma jafx fejn hu qiegħed dwar din il-kwistjoni, b'deputati differenti jibqgħu jagħtu verżjonijiet differenti. Qed tikkontradixxi daqsxejn il-kollegi tiegħek għaliex propju l-ġimgħa. Jiena mhux il-kollegi tiegħi. Ma tirrappreżenta l-Partit Nazzjonalista. Kien il-ġimgħa stess